Awwissu xahar tradizzjonalment b'saħħtu għal wasliet tat-turisti reġa' kien wieħed rekord. Tant li skont statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali għall-Istatistika turisti li żaru Malta f'dan il-perjodu kienu ftit inqas minn 250,000. Iż-żieda ta' 3.7% fuq l-istess xahar tas-sena li għaddiet tfisser li ġew Malta 248,000 turist. Malta kienet infittxija l-aktar għal vaganzi tant li iktar minn 220,000 persuna żaru Malta għal btala. Oħrajn ġew fuq xogħol. L-aktar turisti li ġew f'pajjiżna għandhom bejn il-25 sena u l-44 sena u jsegwu warahom dawk taħt l-24 sena. It-total tal-jieli li t-turisti qattaw f'Malta f'Awwissu 2015 laħaq kważi $250,000 lejl u tela b'5.1% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. In-nefqa totali mit-turisti li żaru pajjiżna laħqet il-276 miljun euro, jiġifieri żieda perċentwali ta' 7.3 meta mqabbel mal-istess xahar tal-2014. Min Jannar sa Awwissu ta' din is-sena, 1,216,569 turist waslu f'pajjiżna li jfisser żieda ta' 5.1 fuq l-istess xhur tas-sena li għaddiet.